Marta Sportelli għamlet bħal Simon Busuttil meta staqsejna għalfejn il-Partit Nazzjonalista qed jikkwota prezzijiet ta' żejt li lanqas biss jinxtara minn pajjiżna. Minflok ma wieġbet kelmitna dwar minn fejn ġabet l-istatistika. Aħna urejna l-istatistika tal-Kummissjoni Ewropea datata 26 January. Urejna wkoll l-istatistika ta' dik il-ġurnata tal-ġurnata ta' qabel mill-Energy.eu. Nhar is-Sibt quddiem l-imsieħba soċjali, il-Partit Nazzjonalista baqa' jgħid li l-prezz taż-żejt huwa $44 kull barmil, meta d-dinja kollha kienet qed tirrapporta żieda ta' 8%. Il-Partit Nazzjonalista għadu ma ntebaħx b'dan. Kontu ġifieri korretti tgħidu $44 kull barmil? Mela, nerġa' nispjegalek. Il-verità hija waħda. Il-prezzijiet li jurejna aħna nhar is-Sibt li għadda huma l-istatistika uffiċjali meħuda kemm il-European Commission. Tkellimna dwar il-calculator li ħareġ biha l-Partit Nazzjonalista, calculator li tgħid li l-petrol għandu jiswa 97 ċenteżmu u d-diesel 94 ċenteżmu. Marta Sportelli deret skonda. Tista' issemmi li pajjiż wieħed fl-Unjoni Ewropea li għandu l-prezzijiet li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jipproponi pajjiż wieħed. Ġifieri 97 cents għal petrol u 94 cents għad-diesel. Mela, ħanerġgħu mmorru mistoqsija pajjiż wieħed fl-Unjoni Ewropea li għandu l-prezz li l-PN qiegħed jipproponi. Kull marrit huwa l-isem ta' pajjiż wieħed. Mistoqsija għal darb'oħra, Marta Sportelli qalet hekk. Mela, illum jekk tidħol fuq l-istatistika tal-Commission, għandek lista sħiħa tal-pajjiżi kemm qegħdin jiċċarġjaw. Semmi li wieħed 97 u 94. Issa, kemm nikkorreġik ftit, Ġenis, aħna qatt ma għadna 94 u 97, anke llum stess. Għamiltu calculator bbażat fuq. Marta Sportelli ma kienx taf twieġeb meta staqsejniha dwar il-fatt li meta f'Diċembru 2008 il-prezz taż-żejt kien naqas b'51%, il-prezz tal-enerġija u l-fuel żdied b'20%. Anke jekk din hija mistoqsija illi ilha ssir. Seb tapprezza wkoll li miegħi m'għandix l-istatistika datata lura mit-2010 però niċċekkjalek u ngħidlek.